fil-Bibja naqraw hekk. Titkellem dwar Ġesu Kristu li bent Alla jgħid wara li bih innifsu naddaf dnubietna għad bil-qiegħda fuq il-lemin tal-Majesta fl-ogħla ta' Smewiet. Ma nistawx nidħlu l-ġenna kif aħna bid-dnub fuqna. Fis-sema ma jidħol xejn li jħammeġ. Jekk ma nitnatfux minn fuq s'isfel minn ġewwa u minn barra, bl-ebda mod ma narawh wiċċ Alla. ċaħat saqsini temmen fil-purgatorju. Żgur li nemmen. Alla ħares m'hemmx purgatorju. Alla ħares m'hemmx purifikazzjoni. Alla ħares m'hemmx tindif għad-dnub. Il-vers li qrajna jgħidilna li hemm iva tindif. U jgħidilna wkoll il-kif aħna imnatfin minn nubietna. Bih tnaddafna minn nubietna. Bih min? Ġesu. U naddafna, mhux aħna naddafna lilna nfusna bil-penitenzi u bis-sofferenzi u bil-merti tagħna. U naddafna minn nubietna. U ħasilna. U ippurifikana. Iva nemmen fil-purgatorju. Il-purgatorju tiegħi jismu Ġesu Kristu li bent Alla. Tajli kif taf? Kif taf illi Ġesu huwa biżżejjed biex waħdu jnatfek minn kull dnub? Għax l-Iskrittura tajt illi wara li bih innifsu naddaf dnubietna għad bil-qiegħda fuq il-lemin tal-Majestà fl-ogħla ta' Smewiet. Ġesu temm b'suċċess il-ħidma ridentiva tiegħu. Mhux bħala qassisin leviti tat-Testament il-qadim illi ta' kuljum bil-wifqa jservu lil Alla u joffru l-istess sagrifiċċji kuljum darbiva darba l sejrin għaddejjin għalfejn għax is-sagrifiċċji li kienu joffru ma kinux effettivi, ma kinux ingħatfu dnub. Imma Ġesu la darba offra dak is-sagrifiċċju wieħed u tajjeb, wieħed u perfett, wieħed u effettiv, darba għal dejjem Ġesu lesta x-xogħol tiegħu allura qgħad bil-qiegħda. U naf li Alla l-Missier laqa s-sagrifiċċju ta' ibnu għax Ġesu qad bil-qiegħda fuq il-leminija tal-Majestà fl-ogħla ta' Smewiet. Alla poġġih fl-aktar post ta' unur ma' ġembu stess. Dan il-vers jimli qalbi bil-ferħ. Meta niftakar illi dak illi biex inaddaf dnubietni ġie fid-dinja u milja lilu nnifsu sal-mewt tas-salib, illum huwa glorifikat. Illum jinsab bil-qiegħda fl-ogħla ta' Smewiet fuq l-leminija tal-Missier. Kif naqraw fil-Ktib ta' Rivelazzjoni jistħoqlu l-ħaruf li kien maqtul li jirċievi l-qawwa u l-għana u l-erf u s-saħħa u l-ġieħ u l-glorja u t-tifħir. Amen.